Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa insellimlek kun nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija ngħidu flimkien din it-talba sabiħa qabel nibdew naqraw fuq din il-Qaddisa. Alla ta' mħabba bla qies, intu għedt is-saltna tiegħek li ċkejknin u l-umri. Ejna nimxu fit-triq tal-fiduċja li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu il-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Ekku eżis semmija nkomplu din l-istorja verament ekku li temma raviljak ruħ li kienet verament ta' Alla. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu se tkompli tallimna. Insibu dawn kollu li qed naqra fi ktieb storja ta' ruħ maqluba l-Malti minn Patri Angelico Busuttil OCD. Konna qegħdin nitkellmu l-aħħar darba ekku din l-om maħbuba tagħha flimkien ma' missiera u ħuta kienet qed issemmilna fl-ewwel kapitlu darba l-oħra li tkellimna fuq it-tjubijiet li l-mulej jagħmel magħha. Bħalissa ekku qiegħda tkellimna kif hi fiċkunita kienet imdawra bl-imħabba tal-familja tagħha. Naraw ekku din omma wkoll kienet tħobb tibgħat ittri lil ħuta ikbar minna, u speċjali l-Marie, Pauline, meta kienu jistudjaw f'xi kulleġġ, u mbagħad anke meta daħlu sorijiet fil-monasteru tal-Karmelu. L-aħħar darba konna qegħdin insemmu fuq ittra ekku li l-om batet lil binta Pauline għaltela ċkejkna hija affarijiet li m'hawnx bħalu.
tiġi żżija bija waqt li tixtieq lill-mewt. Kemm nixtieq li tmut imsejkna ommi, kienet tgħidilha. Meta ma kienet iċċanfara tgħidilha, dan jiena nixtiequlek biex inti tmur il-ġenna għax inti tgħidilna li biex immorru ħdejn Ġesu fil-ġenna rridu mmutu. Issa fil-25 ta' Ġunju tal-1874 sa taj Teresa meta kelli 18 xahar, mill-ġdid il-mama qalet fuqi missierkom għadu kif waqqaf bandla. ċellin isa settir bil-fer, ċellin hija uħta ftit ikbar minna imma kienu ħbib tal-qalb u jimxu hekk anke fuq affarijiet spiritwali, jagħmlu sagrifiċċji sa naraw iżjed il-qudiem. Iżda trid tara li ċkejkna titbandal fuqha, jaħik id-daħ tara trid iżżomm bħal tifla kbira. Hekk li ma hemmx periklu li sejra titlaq il-ħabel. Mbagħad meta tara li mhix qiegħda titbandal bil-qawwi biżżejjed taqbad tajjad. Irbatniha minn quddiem b'ħabel ieħor imma minkejja dan għadni ma nħossniex b'moħħi mistrieħ meta nara hemm fuq fl-għoli. Dan l-aħħar ġrat li biċċa tinkiteb ma' ċkejkna. Għandi drawwa li mmur il-quddies tal-5:30 ta' filgħodu. Imma fl-ewwel jiem bżajt inħalli li ċkejkna weħeda, iżda meta rajt li ma kienx tistembaħ kmieni tajta li stajt inħalli għal ftit. Bdejt inqiegħda fis-sodda tiegħi u nressa in-nieqa ma' ġenba. Biżgur ma tkunx tista' taqa'. Jum minnhom insejt inresqilha n-nieqa. Erġgħet lura u ċkejkna ma kienitx aktar f'sotti. Fl-istess ħin smajt neħida, ħarist madwari u nara bil-qeda fuq siġġu li kien hemm quddiem ras is-sodda, brasa ċkejkna mistrieħ fuq ir-romblu tas-sodda. Kienet rieqda, imma mhux fraqda tajba minħabba li ma kienx f'qagħda komda. Ma stajtx nifhem kif min minduda fis-sodda waqgħet bil-qeda fuq is-siġġu. Raddejt ħajr lill-Alla l-imbierek tal-li ma kien ġrala xejn, għax tassew kien ġej mill-providenza li ma waqgħetx fl-art. Dan ġru twajjeb tagħha ħarisha. U ħarsuha wkoll l-erbieħ tal-purgatorju li kuljum ngħidilhom xi talba għax ċkejkna tiegħi biex iħarsuha. Jien hekk infisser dak li ġara dakinhar u l-binta kitbitilha inti ħsibha kif trid. Li kienet tittraw ġvera ta' l-om ta' Zeli, Marten, li l-ulieda kemm Mari u Polin li kienu fil-kulleġġ dak iż-żmien qegħdin jistudjaw. Fl-aħħar tal-ittra ma żiedet. Ara ċkejkna tiegħi għada kif ġiet tgħaddi li ċkejkna tagħha minn fuq ħaddejja u bisidni din id-daqsxejn ta' nitfa tassew li ma trid titlaqni qatt. Toqgħod ħdejja kull ħin il-għena tagħha li tmur fil-ġnien iżda meta jiena ma nkunx hemm ma tkunx trid tibqa' hemm u tibda tibki sakemm iġibuha ħdejja. U din li ġejja hija silta minn it-troħra. Iċkejkna Teris l-aħħar darba staqsitni jekk kienx sejra l-ġenna. Nettila li iva, jekk toqgħod brava ħafna. Iweġibitni iva imma jekk ma nkunx twajba immur l-infern iżda jien naf tajjeb x'għandi nagħmel, inti rfih danek għax int tkun il-ġenna u xi ħadd jista' jagħmel xi ħaġa għas Alla ma jista' jaħtafni. Inti ma tkunx qiegħda żżommni sewwa f'dirajk. U stajt nara f'għajnejha li kienet żgura li Alla ma jkunx jista' jagħmlilha xejn jekk tkun f'dirajn omma. Mari li l-uħta ċkejkna tħobba ħafna. Issib li hija ħelwa ħafna u tkun ilha tassew ħaġa jibsa li taħseb mod ieħor għax din id-daqsxejn ta' nitfa' daw dejja tgħidu għal Teresa nitfa' din qattisa tagħna. Din id-daqsxejn ta' nitfa' għandha biża' kbir li tweġġala qalba f'xi ħaġa. Il-bieraħ tajtlhom rid nagħtiha warda billi naf li dan jagħmilha ħinja. Iżda jibdi tlobni bil-ħniena biex ma nqaċċatiex għax Mari kienet qaltilha biex ma toqgħodx taqta' wart. Saret ħamra nar bitqanqil ta' qalba. Dana kollu tajta żewġ wardiet.
imma hi ma tżardax tidħol bihom fid-dar. Kien kollu għal xejn li ngħidilha li l-ward kien tiegħi. Ma le, kienet tgħid dak ta' Mari. Hija tifla li tintqanqal minn ġewwa bħeffa kbira. Hekk kif tagħmel xi ħaġa żgħira mhux sewwa trid tara li tkun taf id-dinja kollha. Il-bieraħ għax bla ma riedet ċartet biċċa żgħira mill-kisja tal-ħajt kiet iġiblek ħasra tara kollha imbażża u ħasbet li mill-ewwel kellu jingħad kollox lill-missiera. Meta tanġi lura d-dar 4 sigħat wara u ħadd ma ħseb aktar fuq dak li kien ġara, taqqa waħda iġrid għal Ant Mari u qaltilha ejja issa ejdu lil papa li ċarrat il-karta ta' mal-ħajt u qadet hemm bħal xi kriminal jistenna l-kundanna. Immi għandha l-ħsieb żgħir tagħha li jekk tistqar tita hi nfisha jaħfrula b'ħeffa kbira. Meta Teresa kien jidħol missiera id-dar tgħidilna stess kont nitlaq niġri għal fuqu u noqgħod bil-qiegħda fuq waħda miż-żraben tiegħu. U mbagħad hu kien imexxini hekk kull fejn ridt immur fil-kmamar tad-dar u fil-ġnien. Il-mama kienet tgħidlu b'nofs daħqa li kien jagħmel kull ma kont irrid jien u hu kien iweġibha x'tistenna din hija r-reġina. Wara dan kien jerfani f'diraj, jollini floli, iqedni fuq spaltu, jannaqni miegħu u jżiel bija b'kull mod. Dana kollu ma nistax ngħid li kien ifissidni żejjed. Niftakar tajjeb li meta darba kont qiegħda nitbandal fuq il-bandla għadda minn ħdejja u għajjat billi qalli ejja naqni waħda reġina xkejkna tiegħi. Kontra d-drawwa tiegħi tas-soltu ma rridx ninqala minn fejn kont u weġibtu barja ta' waħda li ritta tgħaddi tiegħi. Ejja int papa. Ma ta' ebda każ ta' klimi u għamel sewwa. Mari li kienet hemm qalt li hija tifla brekkuna kemm hija ħaġa baxxa li twieġeb hekk lill-missierek. U jien mill-ewwel qbist minn fuq il-bandla mis-sħuta tiegħi għax it-twiddiba ħadmet tajjeb fuqi. Id-dar kollha ntliet bl-ajjat tiegħi ta' soba. Tlajt niġri t-taraġ u din id-darba ma qgħadx noqgħod ngħajjad ma' kull tarġa ma ħsibt xejn aktar ħlif li nsib lill-papà ħalli nagħmel paċi miegħu u dan sar bl-akbar ħeffa. Ma kontx nista' nġerraħ il-ħsieb li nkun weġġajt lil maħbubin ġenituri tiegħi. Li nara ftit kienet ħaġa ta' waqt wieħed bħalma turi din il-ġrajja ta' tfuliti miktuba mill-ġdid minn ommi nfisha. Odwa waħda tajt omma fitra rrid nagħlaq miegħi li ċkejkna Teris qabel ma ninżel isfel kienet tidher rieqda fil-fond u ma tatnix qalb naqbad u nqajjimha. Meta Mari qalt li mama dik qiegħda tagħmel ta' birruħa li hija rieqda jien żgura minn dan. Bad jien tbaxxejt biex inbusa fuq moħħa iżda hi inħbit mill-ewwel taħt il-għada tagħha u qalt li bl-arja ta' waħda imħassra. Ma rrid li l-ħadd jarani li din l-imġiema m'oġbitni xejn u ħallejta tintebaħ b'dan. 2 minuti wara smajta tibki u f'daqqa waħda baġeb kbir tiegħi rajta ma' ġenbi. Kienet ħarġet weħeda mis-sodda żgħira tagħha u niżlet it-taraġ ħafja imfixkla b'xi mod mill-libsa tagħha ta' billejl li kienet itwal minnha. Wiċċa kien imxarrab kollu bidmuq u waqt li nxteħtet fuq il-koppita qalt li mama ġibt ruħi ħażin aħfirli. Il-maħfra natatilha malaj bad bejn dirajja lil dan il-kerubin tiegħi qafasta ma' qalbi u mlejta bil-bews.
Il-parrina ewlenija tal-mamutija ta' Teris kienet uħt tal-kbira Marie u fl-imkien mal-parrinu u hija tajt kont inħobb ħafna lill-parrina Aziza tiegħi mingħajr ma nagħti fil-għajn kont noqgħod b'7 għajnejn għal dak li kien isir u jingħad madwari. Jidilli li xi ħwejjeġ kont nifhimhom bħalma għadni sal-lum. Kont noqgħod nisma' bajnejja miftuħa dak li Mari kienet tgħallem lil Ċelin. Tiżew Ċelin kienet oħta ftit ikbar minna sabiex nagħmel bħala. Meta ħarġet mill-viżitazzjoni, dan bad nispjegalkom x'inhi, sabiex jien nikseb il-permess li nidħol fil-kamra fejn kienet tagħti l-lezzjonijiet lil Ċelin, kienet tipprepara l-praċett u toqgħod tallima, kont inġib ruħi sewwa ħafna u nagħmel dak kollu li kienet tkun trid minni. I kienet tagħtini wkoll ħafna rigali li għalkemm ma kinux jiswew wisq li kienu jagħmluni ħinja bil-bosta. Kont gburija ħafna biż-żewġ ħuti l-kbar, iżda dik li kienet l-idejal tiegħi minn tfuliti kienet Pauline. Meta bdejt nitkellem u l-mama kienet tistaqsini fiex qiegħda taħseb. It-tweġiba tiegħi kienet dejjem xorta waħda f'Pauline, darba waħda. Kont inġerri seba' jiżżejr fuq il-ħġiġ tat-tieqa waqt li ngħid qiegħda nikteb Pauline. Ta' sikwit kont nismagħhom jgħidu li Pauline żgur kienet se ssir reliġjuża u bla ma kont naf sewwa dan x'kien ifisser ħsibt u għedt jien ukoll qed insir reliġjuża. Din hija waħda mill-ewwel tifkiriet tiegħi u minn dak iż-żmien qatt ma bdilt il-fehma tiegħi. Kont mela inti madri Aziza tiegħi tinsewx il-madra tagħha hija Pauline li Ġesu għażel biex permezz tiegħek jarrasni miegħu. Inti li f'dak iż-żmien kont il-bot minni imma li diġà konna irdbatna ħaġa waħda f'ruħna. Int kont l-ideal tiegħi. Jien rid insir nixbħek u kien l-eżempju tiegħek li sa minn meta kienet għandi 2 sentejn ġibitni lejn il-arus tal-Verġni ta' 2 sentejn. U x'ħsibiet ħelwin fuq li modi nixtieq nafdalek imma jaħtieġ is-sokta sejra bl-istorja tal-fjur żgħir mod sħiħ iżda bl-arqaqat. Għax kieku kelli ngħid kull ħaġa fir-rapporti tiegħi ma' Pauline, kien ikolli nħalli barra dak kollu li jibqa'. Il-Aziza ċkejkna tiegħi Leon sabet ukoll post kbir f'qalbi. I kienet tħobbni bosta. Kull meta l-familja fil-għaxija kienet tmur tagħmel xi dawra barra, i kienet tieħu ħsibi. Isni għadni nisma' dawk in-ninni ħelwin li kienet tannili biex traqqadni. Kull ħaġa kienet tfittex kull mezz biex tagħtini gost. Hekk li kien jisobija mhux ftit meta kont nonqos f'xi ħaġa. Niftakar tajjeb ħafna l-ewwel tqarbina tagħha. L-aktar dak il-waqt li rafatni f'dirajja sabiex daħlitni magħha fil-presbiterju. Derli li kienet ħaġa sabiħa li nkun meħuda minn uħti akbar minni kollha libsa l-abjad bħali. Fil-għaxija daħluni fis-sodda kmieni billi kont għadni ċkejkna wisq biex nibqa' imqajma għall-ikla tal-festa. Iżda għadni nara l-papa fil-ħin tad-deżerta jiġi jagħti xi biċċa tal-ħelu li ċkejkna reġina tiegħu. Il-għada, jew xi jiem wara, morna mal-mama għand is-sirħba ċkejkna tal-Leon u nemmen li kien dakinhar meta twajba
u xkejkna omna kienet ħaditna wara ħajt biex tatina nixorbu ftit imbit wara l-ikla li konna tajna l-imsejkna sinjura din minħabba dan kien ekkara kienet l-użanza f'Alençon li l-familji tat-tajjeb jieħdu ħsieb sabiex fl-ewwel qalbina ta' wliedhom ilibsu xi tifla fqira b'dak kollu li kien xieraq li tilbes hija wkoll f'dan il-jum. Is-sieħba ta' Lejon imlibsa mill-familja Martin kienet waħda minn dawk li kienu fqaru ġvera. Din is-siba kienet mistiedna wkoll għall-ikla tal-festa ta' Lejon. Fil-fatt Madre Agnese iż-żid tajt tiftakar ukoll li seħbita t-tifla xkejkna fqira li l-Aziza mamma kienet libset għall-ewwel tqarbina skont id-drawwa sabiħa tal-familja tat-tajjeb f'Alençon, din it-tifla lanqas għal waqt wieħed biss ma telqet lil Lejon f'dak il-jum sabiħ. U fil-għaxija l-ikla tal-festa tawa wkoll il-post tal-unur. Imma din ommhom kemm ħelwa ħadithom wara ħajt lill-ulieda biex tagħtihom jixorbu ftit imbit minħabba li ma rriditx tnikket lil din il-mara twajba, imma ridet ukoll li ulieda ma jkun jinqoshom xejn. Kemm hija delikata il-qalb tagħhom qed tgħid Tereżina u kif tur il-ħlewwa tagħha sa minn qabel belf ħsieb li ħadd aktar ma jiġih f'moħħu. Issa baqa li nitkellem fuq il-Aziza ċelin tiegħi, is-sieħba ċkejkna ta' tfuliti, iżda t-tifkiriet huma kbar fil-għat li ma nafx li ma nażel minnhom, nieħu xi siltiet mill-littri li l-mama kienet tiktiblek fil-viżitazzjoni, imma ma noqgħodx nikkupjhom kollha għax kieku kont niġbed fit-tul wisq. Fl-10 ta' Lulju tal-1873, is-sena ta' twelidi, dan huwa li qaltlek. L-imredda ġibet lura li ċkejkna Teriż nhar il-ħamis, għax omma meta twildet Teriż kienet marida l kienet tawwa lil xi persuna ekku li biex tieħu ħsiebha lil Tereza. U allura ġabitha lura nhar il-ħamis. Ma għamlet xejn aktar ħlief titħaq fuq kollox iċkejkna ċelin u ġbita bosta u bdiet toxa bid-daħ magħha. Ikollok tgħid li diġà trid tilab u dalwaqt tasal din iċkejkna għal dan. Tieqaf dritta fuq ir-riġlejn ċkejknin tagħha bħalik u kienet qarblu żgħir. Naħseb li se tibda timxi kmieni ħafna u li se jkollha karattru sabiħ, tidher intelligenti ħafna u għandha wiċċ ħelu ta' waħda mażula mis-sema. Qegħdin jitkellmu fuq din il-qaddisa li qegħdin nitkellmu fuqna. Iżda kien wara li ġejt lura mingħand l-imredda li wrejt il-ġibda kollha għoża tiegħi lejn il-Aziza u ċkejkna ċelin tiegħi. Bejnietna konna niftehmu ħafna, biss jien kont ħafna aktar fuq ruħi u wis inqas sempliċi minna għalkemm kont 3 snin u nofs iżgħar minna li kien jidilli li konna tal-istess età. Hawn nara din hija silta minn ittra tal-mama li turik kemm kienet twajba ċelin u kemm kont ħażina jien. ċkejkna ċelin tiegħi hija miġbuda lejn il-virtù, hija xi ħaġa li tħoss ġewwa fiha. Hija safja f'ruħha u titwerwer quddiem il-ħażen. Dwar il-affarijiet iż-żgħira għal Tereza ma tistax tgħid sewwa x'għad tagħmel. Għadha hekk ċkejkna u hekk bla ħsieb ta' xejn. Għandha intelligenza ogħla minn dik ta' ċelin, imma hija ħafna inqas ħelwa fl-imġiba u għandha ras hekk kibsa illi bil-kemm tista' tirbaħa meta taħsel tgħid le xejn ma jasal biex idawwara. Hekk li tista' tqiegħda fil-kantina għal jum sħiħ għax aktar tażel li torqod hemm milli tajt iva. U jiena naħseb dan li
jamlinna kuraġġ. Din Santa Teresina tal-Bambin Ġesu li mietet ta' 24 sena u li għaddit ħajja jek ta' qdusija ma' Alla, din ma kienieċ qaddisa. Teresa ma twildiċ qaddisa, imma saret qaddisa bl-affarijiet iż-żgħar li jasajr tkompli tallimna din l-istorja ekku verament ta' talim għalina. Mallum sa niqafaw eżis semmija, jena nixtieq nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come